il crew di Dayarma a scena di Miss. Vieni scena Morena se t'acrab il motore. Mark, il direttore spiccia i Gerema Morena. Jir nexxina laqdu li l-Morena u li l-raġel taħħa Marvin jinda mraw ftit. Imma jindu nawbina u jifqu. Joseph id-deċida li jaħli l-spray fuq Morena. Morena għed t-deja. Don li rikjaħli l-butta l-spray. Għax ma nisja ġan eħdu mija jilur għaddar. Għani la bilik ġuħal. Jasal il-moment. It-tlieta ta' fil-ħodu. Morena issa tritta b'serja. Lokka tinżel u tikkontrolla ħabar kollu fuq dejk peress li tritti għaffinno. Imma ħankunu għet nżommu kmin fuq u koll. ċali għahar se jinżel maħħa. Għan jinżel u għan jiprofaw namlu l-għalmu taħna biex neħezzu. Għazum morru l-għadda. U Morena, l-esta? Fejn u raġetta? Dak ma jifaxxarun il-dendi. Maħi, da. Jitilu fuq iċċint. Tara Loli, Morena titwerwe. Morena se ġib l-ewwel skuża. Iż-żarbun qed jiżdoq. Qed tiżloq. Iż-żarbun qed jiżdoq, qed jiżdoq iż-żarbun. Qed jiżdoq iż-żarbun. Olu inta tiegħha ż-żarbun tagħha. Imma Morena xorta qed tibża. Xi skuża se ġib issa. Ma nistax nawrid tiegħi. Kollu jinżela ħar qabilha biex jagħmilha l-kuraġġ. Alright. Alright. Fl-aħħar Morena tagħmel ftit kuraġġ. Tibda niżla. Bil-mod, eh? Bil-mod. Ara Morena, go! Tlaqna għaj, sunuj! Pablo, mux qed toġbu kif nieżla Morena? Issa spajda, titkaxta mal-ħaj. Wara ħafna qdih il-qalb, ix-xogħod fl-aħħar jitlesta. Kif jasal fl-aħħar, aħħar jibqa' dieħel fis-siġra. Slak jaw liftit, slak jaw l-naħzej, da s-bad ġol, ġol, ġol ħaj. U Morena, xie skuza seġġi biex ma terġax tinze? Mella, u l-bicċa xċatta, xċatta, ċaqeg dritta, kamma t-tfetti, siqeg ma t-grippjox, xejn. Is-sitta ta' fil-ħodu, il-filming għallum lest. Morena tajt li jara James Bond, zgur ħajċen plila. Wara dol video ħajċen plila ta' James Bond, Għajiex qed ma sibna waħda bħalli kan. L-aċċen kull qed ma sibna. Morena tgħid ċaw lil kulħadd u tmur torqod. Jew riġminata, qed mhijiex għajjin ħafna, issa ħammur narqod. It-tieni jum tal-ġbid. Il-kru jasal ħdejn il-pixkeri. Enġi ta' ġornana b'dak li qed isir illum. Illum iċ-ċejsin ta' karozzi. Ridi pala għal xulxin. Ġana nistendin, għam iktar karozzi biex ta' faċen li karozzi fit-toro. Wara l-ewwel jum, Morena tgħidilna li tiġat benġlet. Rena għada ma sirġ viola kemm kellha sirġ viola. Mhux għamiltu? Braf sailing. Ma ġara xejn. Waħda ma l-collection li għandha. U llum għamlet ġurnata rieda. Rieda. Mela. Il-raġel taħħa Marvin jgħidilna li beża meta ra l-Morena tixxabbad ma' swar. Għalkemm tkun marbuta, tinkwiet. Serita qale. Sejf dal-ġbid, għat-tieni ġurnata. Il-pulizija jara li tingħalaq it-triq. Daw ħajibdew minn fejlin hija. Għal-fuq hekk u għal-iskella. Tasal il-BMW. Chris, il-xufir tal-mutur jerġa' jkun maħħattin ilejn.
Għal din ix-xena, ix-xufiera jintalbu jsuqu b'veloċità qawwija. Jibdew jsuqu fl-ewwel prova. Kien minnhom Mendy tibda twelsa. Tara żewġ karozzi deħli, x'ġar? Qed ngħidha jien f'moħħi nibda nara l-istejjer. Ġew bdejt nara film, Ex Park se tiru, nies itiru. Mela, biex tanċajta. Il-filming ikompli. Din id-darba, ser jortu kamera mal-mutur u kamera mal-karozza. Qed nortu kamera mal-mutur, biex bażikament nieħdu il-karozza l-BMW ġejja lej il-mutur, qed ifhem fuq il-mutur stess. Qed inwaħdu l-kamera mal-karozza biex inġibu xogħol tar-rota mal-art bażikament. Fix-xena jitlu wkoll aktar karozzi sportivi. Mid-dera Chris qed jieħu gost jaqbas il-gas. Il-biċċa forsi kont ta' dej 100-120. Ma' fok mistrih li ma'hux karozzi waffar minn daw. Imma l-parrokka qed iddejhu. Alla ħares morena xi naqtaw biżira u żgur, għax il-ħak li tiqabadni. Pablo jitħajjar u jilbisaw. Waqt li nkunu ħdejn il-pixkerija, Morena u Marvin jirrakuntawlna kif intaw. Fejn kienna? Fakkan. Issa kienna d-disko, kien ma' sħabi. Kienna f'xi ħbib minn taħħa. U ġew ħdejna insomma jballaw hekk. U minn hemmhekk insomma għamilna ħbib. Ħadna drink hekk u bdejna noħorġu ma' xulxin. Tejtra drink biex tixtriha? Morena tieħu drink lil Marvin. Imma ma tixħorbux. Ja, għatlu xaħġa, dritt xaħġa minn nasib fidejja baqa ta' drink. Ej, ġifiri, aċċettajt li tħu drink, ma xrobtu. Dan kien l-aktar ħlejl li Morena damet barra. Il-makni bil-isma ma ħantu msaqsija. Fissi nisin kwart kien tinkun id-dor. U dak il-nor dimt, man. Għax don dem naqra jissu biex jibda jitkellem. Ej, ma daġa jistħej. Morena tajdinna li l-għada Marvin għazbis kien ċemplila. Għara kalli ċempillej. U bari jiet. Tara donu kien naħħasib li qed. X'jgħid ilha Marvin lil Morena? Le, Marvin. Xadina. Xadina.